مل-ġdijt makeover waqt il-program fil-imkien. Qatt ma kellek l-opportunità sabiħa li għal-darba f'ħajtek tiġi trattat bħal-artist, m'għandekx ħin tieħoksib id-dera tiegħek jew inkella ilek bl-istess dera u tixtieq dera ġdida. Ħalli f'idejn it-tim professjonali tagħna, applika u nqat magħna. Ibgħat ilna l-ittratt flimkien mal-applikazzjoni lil makeover Herman Bonacci Productions 35 Triq Manuel Borġ Gawċi tal-Ħandaq Qormi. Jew inkella żur il-website tagħna fuq www.hermanbonacci.com. Dera ġdida u diversi rigali għalikom. Nistennewkom!